qari mill-Evanġelju skont San Mark. Telaq minn hemm u ġie pajjiżu u marru miegħu id-dixxipli tiegħu. Meta ġie s-sibt qabad jgħallem fis-sinagoga u ħafna meta semgħuh bdew jistaġbu u jgħidu: Nejna għandu dan kollu? Xerfu dan li kien moti lilu u dawn l-emejjel tal-aġeb li saru bidejh. Dan mhux il-Mastru Daxxa bin Marija u Ġakbu u Ġose u Ġuda u Xmud u ħutu l-bniet mhumiex hawn magħna wkoll u kienu jitfixklu minħabba fih. Imma Ġesu qalilhom: Profeta qatt ma hu bla ġieħ ħlief pajjiżu fost rabatu u fdaru. U ma seta' jagħmel l-ebda miraklu ħlief li fejjaq xi ftit morda billi qegħdilhom idejh fuqhom. U baqa' mistaġeb bin-nuqqas ta' twemmin tagħhom. U kien idur marħula tal-idwar jgħallem. F'ambjent ċkejken bħalma huwa ta' Nażaret, tiġina faċli għalina l-Maltin nimmaġinaw ambjent fejn kulħadd jaf lil kulħadd. Ġesu jinsab fost rabatu, fost niesu. Kulħadd jaf minnu, kulħadd jaf l-ambjent familjari tiegħu. Jafu lill-ommu Marija u lill-rabatu l-aktar stretti u lill-kuġinitu. Madankollu huma jibqgħu mistaġba kif bniedem mir-raħal ċkejken tagħhom seta' jwettaq dawn l-opri kollha. U Ġesu jibqa' mistaġeb b'dan kollu minħabba l-fatt illi ma kien qed jippretendi qatt illi imur ġo pajjiżu u propju f'pajjiżu huwa ma jiġix milquh. Huwa ma jiġix mifhum u l-opri tiegħu ifixklu lil niesu. Dan in-nuqqas ta' fidi min-naħa tal-poplu ta' Nażaret, il-poplu li kien jaf lil Ġesu sa minn xkunitu, f'Ġesu iħalli effett negattiv. Effett negattiv illi ma jħallihx iwettaq aktar opri. Però in-nuqqas tal-opri ta' Ġesu propju fil-belt tiegħu jiġi mill-fatt tan-nuqqas ta' fidi min-naħa tal-poplu. Tant illi kellu jitlaq minn hemm u jmur u jxandar f'post ieħor. Dan nuqqas ta' fidi forsi jista' jikkaratterizza anki lilna lkoll li minkejja l-fatt illi ninsabu imdawrin b'ħafna knejjes u b'ħafna saċerdoti, però nsibuha bitqila biex insegwu dak li l-mulej irrid minna. Forsi il-kliem li nisimgħu huwa tqil wisq biex nifhmuh, u għax huwa kliem li jiċċellinġjana għal bidla radikali f'ħajjitna. Il-kelma ta' Ġesu jekk nisimgħuha ma tridx tkun biss kelma li tgħaddi minn widna u toħroġ mill-widna l-oħra, imma trid tkun kelma li nilqawha fil-qalb tagħna, kelma li ġġalna ninbidlu, kelma li trid iġġalna nwettqu il-bidla li hemm bżonn nwettqu fil-ħajja tagħna u fil-ħajja ta' dawk ta' madwarna. Għalhekk f'dan il-ħadd ejjew nitolbu lil Mulej Ġesu sabiex ma nkunux bħal nies ta' Nażaret illi nitfixklu quddiem it-tagħlim ta' Ġesu, imma nħallu t-tagħlim ta' Ġesu jammar fina biex hekk nkunu tassew dixxipli lejha lileh.